Il-Papa Franġisku kien apostlu tal-ħnina ta' Alla. Għallimna nożżu l-opri tal-ħnina u nuru ħnina ma' xulxin. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Knisja f'Malta fl-istudios tal-PBS fil-bidu ta' xandira speċjali wara tħabbira tal-mewt tal-Papa Franġisku. Matul l-intervista l-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, fisser il-Papa bħala bniedem dirett, umli u ċajtir. Ifimni, jina bħal diversi kelli l-opportunità li nitkellem miegħu direttament u qabel tidħol Santa Marta l-appartament sempliċi tiegħu fuq il-bib ta' barra kien għamel poster bit-Taljan vietato lamentarsi. Hawnhekk ma tiġix biex tgerger. U jiena ġieli kelli każijiet ta' tgergir u darba minnhom qed ma jinġej biex ingerger, għalli ma dak għax qedlek jien qed tgerger tiġieli. U kellu anke sense of humor darba minnhom għalli jiena hemm din it-talba ta' St. Thomas More li nitloba kuljum. U St. Thomas More li miet martri fi żmien Enriku VIII tal-Ingilterra kellu talba għas-sens tal-umorizmu, a prayer for good humor. U l-Papa mbagħad fikkota wkoll fil-enċiklika tiegħu dwar id-Dusija, Gaudete Exultate. U kien jgħid din nitloba kuljum jien biex iżommni burdata tajba. Iżda fi kliem l-Arċisqof ta' Malta kien Papa dixxiplinat u strett miegħu innifsu. Kien bniedem dirett ħafna, bniedem li jifhem is-sitwazzjonijiet malajr, li jara fil-persuna malajr. Nitkellem mal-Papa Franġisku kont ħoss mhux biss sens ta' intelligenza kbira, imma anke ħnina u kompassjoni kbira. Biss kien ukoll bniedem strett miegħu innifsu, kien jippretendi minna l-isfijiet li ma nkunux merħija. U t-teknoloġija ma tantx jidher li kienet l-akbar ħabiba tiegħu. Jekk jibatlek messaġġ, jiena il-ħadd irċivej xi 3 messaġġi minn għandu anke pereżempju għal xi familja li kellhom bżonn it-talb u ktibt email u mbagħad ir-risposta tiegħu kienet tkun jiktiba joħdula ritratt u jibatuli ritratt għax hu ma jibatlek xi email il-Papa. Għal-antika ġifieri. Għal-antika ġifieri jiena qatt għandi messaġġi miktubin minnu. Mistoqsi dwar ir-rabta mal-Gżejjer Maltin b'mod partikolari fl-isfond ta' żjara pastorali f'dawn il-Gżejjer 3 snin ilu, l-Arċisqof Scicluna qal li l-Papa Franġisku kellu attenzjoni partikolari għall poplu Malti u Awċi.